Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla ser naraw xi programmi qed inħejju għalikom għall-perjodu ta' bejn is-17 u 23 ta' Novembru li ġej. Nhar it-tnejn, 20 ta' Novembru fit-8:30 l-editur Antonello Abela ser jippreżenta programm speċjali mis-sensiela Botta u Risposta. Il-tema prinċipali ser tkun il-Grand Prix ta' Las Vegas tal-Formula 1 li ser ikun sar fil-ġurnata ta' qabel. Jattendi għal dan il-programm l-eks kummentatur tal-Mediaset Guido Schittone. Il-ħamis 23 ta' Novembru fit-3 ta' wara nofsinhar joħroġ il-video ta' introduzzjoni għall-aħħar tellieqa li ser ikollna fil-kampjonat tal-Formula 1 ta' din is-sena, il-Grand Prix ta' Abu Dhabi. Il-video pas-soltu ser isir in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Il-ħamis filgħaxija fit-8:30 l-editur Antonello Abela din id-darba flimkien ma' Roberto Bde Brincat ser jirritornaw għall-programm li jmiss mis-sensiela Botta u Risposta fejn l-attenzjoni prinċipali ser tkun fuq il-Premier League Ingliż, il-logħba tal-ġimgħa bejn Manchester City u Liverpool FC u s-sitwazzjoni li għaddejjin minnha bħalissa l-Manchester United. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlif nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.